tibda mir-regoli. L-imħabba safja tfisser fi ftit kliem dak li Don George preda kien jgħidlu l-intenzjoni retta. L-imħabba safja tfisser li inti tħobb lill-Alla għalih innifsu u għal xejn iktar u jekk hawn xi ħaġa diffiċli fid-dinja hija din. Għax aħna laqas l-iktar persuna li nħobbu ma ħobbu għalija nfisha. Nisa miż-żewġin, irġiel miż-żewġin, relazzjoni ma' bejnietkom. Kbira kemm kbira, profonda kemm profonda, sabiħa kemm sabiħa. Xi ftit jew iżdejja ftit tal-egoizmu, almenu ftit. L-imħabba bejn iż-żewġin, l-imħabba tal-ġenituri għal-wielhom, l-imħabba tal-wlied tal-ġenituri, l-imħabba ta' bejn il-ħbieb. Aħna ma rajt nsejħu kollox imħabba. Imma dik li aħna nsejħu l-imħabba, ħafna drabi, imħabba tagħna nfusna marbuta ma' persuna oħra. Imma ċentru tagħha mhux il-persuna oħra, tkun jien. Dik il-persuna nħobba għax jiena għandi bżonna u għandi bżonna ma jfissirx sempliċiment għandi bżonn wassan il-karozza ximkien u għandi bżonn nisanjarli u għandi bżonn minn iġib l-flus. Le, għandi bżonn nix tajb biex neħx maħni. Għandi bżonn l-affett ta' persuna oħra. Għandi bżonn l-imħabba ta' persuna oħra. Għandi bżonna. U xinu għandi bżonna? Għandi bżonna. Ħafna drabi fl-imħabba tagħna iċ-ċentru veru jien. Diffiċli ħafna. Iċ-ċentru tal-imħabba tagħna jkun il-persuna l-oħra. Kemm irridu naħdmu fuq nfusna, kemm irridu nagħmlu stejjer fil-ħajja biex forsi naslu li nħobbu lill-persuna l-oħra. Li għanfissa biss. Mux għax għandi bżonna, mux għandi bżonna l-mħabba tagħha, mux għandi bżonna l-attenzjoni tagħha, l-kura tagħha. Ma nħobb il-persuna l-oħra sempliċement biex inħobba. Saġwa tas-samin, din sejħilha l-imħabba safja. Relazzjoni magħna, naturalment, għax anke magħna fejn ma ħobbu xejn ma ħobbux nispeċaw ħafna. Il-ħsieb tal-ġenna u l-infern. Nħobbu għax għandna bżonn mhux ikun għandna maħna xejn, għandna bżonn. Nħobbu lill-Alla għax għandna bżonn. L-imħabba pura tfisser Santa Teresa li għandna tgħidu u titfani fl-infern ukoll għal-ħobbu. Dik l-imħabba pura L-għana nħobbu għalih nifsu, mux għal dak li għadini, mux għal grazzi li għadini, mux għal premi li għadini, ma għalih nifsu, għaxu ta' min nħobbu dik l-mħabba għura. Issa fil-għaddi tagħna tal-Knisja, sewa, għanidu aħna li għana motijina għaddi tal-Knisja, jien il-palissa jitkellem. Alright? Għal-fejn jitkellem. Xinu l-iskopja? Li dersa biħdikom, li tajdu kemm jaf jitkellem, kemm hu bravu, kemm ipprepara tajjeb. Jista' jkolli dawn il-motivazzjonijiet, dawn ir-raġunijiet. Jista' jkunu moħbija, ma tkunx l-iktar ħaġa li għandi f'moħħi, ma hemm ikunu xi ftit jew wisq, hemm ikunu. Dik mhix intenzjoni retta, dik mhix imħabba safja. L-imħabba safja l-intenzjoni retta tfisser jinġejtaw sempliċement għal-glorja tagħna, għall-imħabba tagħna. U allura sibtu din il-Knisja minn hija nies, u sibtu din it-tnejn ma jagħmel differenza ta' xejn. U għajta ċart jew ix ta' raġel ma jagħmel differenza xejn. Fimtuni u ma fimtunix ma jagħmel differenza xejn. Għax jien li nagħmlu biss għal-Alla waħdu, u għat-Alla jirraġaw. Dak qed jgħid San Juan tas-Sawġu.
li għandha valur iktar mill-għanijiet kollha, mill-ħidmiet kollha li nistgħu nagħmlu. Barka nistgħu nagħmlu għandi ġurnata l-qamar, għandi ġurnata l-kritika u sejjer li hemm hawn. Ma x'inhu jimportani għalfejn nagħmlu. Għalija n-nifsija x'għandi bżonn nagħmel xi ħaġa, m'iniex kapaċi noqgħod bil-qiegħda ma nagħmel xejn. Hemm ħafna raġunijiet għalfejn, ħafna raġunijiet moħbija. Anke meta intom jinaf xi ħadd li jiġi lettur fuq l-altar jaqra waqt il-qudisa. Jew xi ħadd li qiegħed fil-kor, jew xi ħadd li joħroġ jixbu, xi ħadd li jiġi jaħseb il-Knisja. U x'inhu għalfejn qiegħed nagħmlu. Din domanda fundamentali, għalfejn qiegħed nagħmlu. Nitla naqra biex nagħmel figura sabiħa, biex naqra figura sabiħa, għax inħobb naqra, nħobb insemma l-ewwel. Fil-kamp l-istess, biex il-kappellan ikun kuntent bija, biex jibda qudiem in-nies, imma x'inhi r-raġuni vera li għaliha qed nagħmel dan u nagħmel. Tifhmux jiġifieri li mħabba safja u saġwa ta' salib tgħidilna dik tiswa. Nistgħu nagħmlu l-ħaġa. Naqra aktar waħda ta' mħabba safja li l-Knisja tiswina iktar mill-attivitajiet kollha qegħdin flimkien. Għalhekk dawk il-qaddis nisa li semmejna jafu dimensjoni apostolika tal-ħajja kontemplativa karmelitana. Propju għaliex min jaħdem, min jiffoka, jikkonċentra l-enerġija kollha tiegħu fuq dak li hemm ġewwa, fuq it-tisfija tal-imħabba, fuq l-għaqda ma' Alla permezz tat-talb, eċetera. U jasal kollu din l-imħabba safja li l-Knisja jagħti jiswila mit-ludel iktar minn kwalunkwe ħaġa oħra. U hawn qiegħda d-dimensjoni apostolika vera tal-vokazzjoni karmelitana. Propju li naslu jkunu din l-imħabba safja li ma tiswa ġid għaddija iktar minn kwalunkwe servizz li nistgħu nagħmlu. B'dan kollu sa mill-bidu net tal-ordni wkoll għażel li jkollu l-apostolat. L-ordni beda madwar 100 sena ngħidu bidu tas-seklu 13, 1207 fl-1246, 30 sena wara jisu, dawn l-elementi jibdew ħallu l-Karmelu jmorru jerġgħu jifirxu mal-Ewropa u lill-Papa tal-Buħ biex ma jibqgħux eremiti. Imma li jsiru wieħed mill-ordnijiet mendikanti bħal-Dominikanti, Franċiskani, ħalli jkunu jistgħu, u dan hu-kliem preċiż li juża l-Papa meta jgħidu iva, ħalli jkunu jistgħu bl-għajnuna tagħna ikunu mhux biss taġita li hum infushom imma taġitu wkoll l-oħrajn. L-ordni karmelitan sa mill-bidu net ukoll ingħata għall-ħidma apostolika. Dawk l-ewwel sekli apostolika kienet tikkonsisti fi tliet affarijiet. Predikazzjoni popolari, rar u tagħlim fl-universitajiet. Dawn kienu tliet attivitajiet apostoliċi tipiċi tal-mendikanti kollha, Dominikanti, Franċiskani, Agostinjani, aħna u oħrajn tagħna. Dawn kien dik l-attività li għamlu fil-Knisja. Predikazzjoni popolari, għal-missjoni kbira, per eżempju, da Kristinet, predikazzjoni ma' nies popolari. Predikazzjoni popolari, rar u tagħlim fl-universitajiet. Bismin daħlu forma oħra, parroċċi, il-missjonijiet, u partikolari fost il-Teresinati. Il-missjonijiet li kienet b'dimensjoni qawwija diġà minn żmien is-Santa Madre li batet l-ewwel patrijiet fil-Messi, il-bidu nebda. Dimensjoni qawwija ħafna fil-Karmelu pereżempju, dimensjoni tal-missjoni. U ħafna oħra tagħlim fl-iskejjel, eċetera. U llum tarawna f'parroċċi, f'santwarji, f'knejjes, f'skejjel u l-kien. Qatt ma kellna bħala Karmelitani, qatt ma kellna forma proprja ta' apostolat. Bħalma ngħidu aħna